jinsabu biss ftit jiem il-bogħod minn bidu ta' sena ġdida. Sena li se tħalli warajja 12-il xahar fejn id-dinja għaddiet minn bosta ġrajiet. U bħal kull sena ma jistax jonqos li ħafna jibdew jaħsbu x'jixtiequ jbidlu f'ħajjithom. Dawk il-famużi riżoluzzjonijiet. Oħrajn iħossu li huma kuntenti biżżejjed li ma jarawx il-bżonn li jbidlu xejn. Waslet it-tmiem tas-sena 2021 u bidu ta' sena ġdida. In-nies x'qed jistennew? Ejjew naraw. Dak xi riżoluzzjonijiet tas-sena ġdida. Nibda d-dita l-aħjar. Għadni ma d-deċidejt xejn. Nikol iżjed healthy u forsi kolli naqri iktar ċans nagħmel ftit iktar exercise. Xejn ġdid s'issa m'għandix siple. Inkunu iktar pożittivi. Xejn. Prova ninkwita inqas u naħdem inqas. Le, ta' għanni mażil. Kiena ma tantx nemmen fir-riżoluzzjonijiet. U hekk kif is-sena 2021 kienet ikkaratterizzata b'mod speċjali mill-pandemija, ħafna rċivew aħbarijiet mill-isbaħ. Miljari saru ħafna affarijiet aħna lina, biss li kelli tifla wkoll ħafna. Li bdejt xogħol ġdid. Ħafna esprimew ix-xewqa li s-sena ġdida tkun aħjar minn ta' qabilha sabiex nibdew resqin xi ftit jew wislejn normalità li konna nafu daqsentejn ilu. U bekk nerġgħu nkunu nistgħu nħadnu magħna lil dawk l-aktar iżgħis għalina. Kristin Mamo għan-Net News mill-Belt Valletta.